Fl-aħħar 3 snin l-ammont ta' barranin f'pajjiżna żdied bi ftit inqas minn 17%, kważi nofshom huma minn pajjiżi terzi. Da fil-waqt li aktar minn nofs il-ħaddiema fis-settur privat f'pajjiżna mhumiex Maltin. Dan tħabbar waqt forum li sar mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem fejn intqal dwar il-bżonn li pajjiżna jindirizza numru ta' sfidi li kull post tax-xogħol jaffaċċja meta jkun hemm ħaddiema barranin, b'appelli għal iktar prattiċi ġusti u inklusivi sabiex is-settur tal-loġistika f'Malta jista' jikber u saħħaħ. Id-Direttur Ġenerali tal-MEA Joseph Farrugia rimarka kif minkejja l-ammont ta' ħaddiema barranin dejjem qiegħed jiżdied bosta minnhom jitilqu minn pajjiżna wara ftit xhur. U appella biex nevalwaw l-effetti ta' dan kollu u nindirizzawhom biex niżguraw li l-ħaddiema ma jitilqux. Il-konferenza tikkonċentra fuq l-aspett loġistiku, fuq is-settur loġistiku. U qegħdin naraw hemm ċirkostanzi partikolari li jeżistu f'da settur li huma differenti minn ta' setturi oħrajn u għalhekk qedna nispeċjalizzaw fuq il-qasam tal-loġistika. Issa hemm affarijiet li nsibuhom fis-setturi kollha tal-ekonomija. Kif qed naraw il-numru ta' barranin dejjem jiżdiedu anke bħala percentaġġ tal-labor force. U fil-fatt anke f'da settur naraw li ħafna kumpaniji għandhom anke nofs l-impjegati tagħhom illi mhumiex Maltin u huwa settur illi hemm ċertu perċezzjonijiet ħżiena illi qed inaħfar il-Maltin milli jaħdmu fih. Il-President tal-MEA Joanne Bondi tkellmet dwar kif il-ħaddiema barranin saru indispensabbli biex ikun sostnut it-tkabbir ekonomiku. Fis-settur privat mod ġenerali, is-sem ta' ħaddiema barranin huwa ogħla bis-sarriċ riċenti tal-MEA isib li kumpanija minn kull erba' irrapportat li aktar minn 50% tal-ħaddiema mhumiex Maltin. Il-konferenza ġabret flimkien esperti mill-industrija u istituzzjonijiet minn organizzazzjonijiet differenti li b'xi mod jirrelataw mar-reklutaġġ ta' ħaddiema barranin. Fost is-suġġetti diskussi kien hemm il-proċess ta' reklutaġġ ta' ħaddiema barranin, it-taħriġ, ħiliet, ostakli ta' lingwa u kultura, id-diġitalizzazzjoni u ż-żamma tal-ħaddiema.